Raġel spiċċa l-ħabs wara li ġie akkużat b'każ ta' vjolenza domestika u fost wieħed mill-fatturi ewlenin u li ma jridx jaċċetta li żwieġ tiegħu jinsab fis-stat ta' kollas. Is-sitwazzjoni f'dan il-każ waslet f'punt li l-akkużat ta' 57 sena minn Pembroke spiċċa wkoll l-Isptar Monte Carmeli. L-avukat tiegħu qalet li f'Novembru tal-2018 l-akkużat kien tressa l-qorti wara li martu kienet għamlet rapport li kienet qed tibża minnu wara li kien wadda biċċa ċibbord mal-art. Dakinhar il-qorti kienet widbitu biex ma jdejjaqx lil martu. Iż-żwieġ tagħhom ma kienx wieħed feliċi, iżda xorta baqgħu jgħixu fl-istess dar bir-raġel jorqod fil-garax. Fil-festa ta' San Valentino u xtara ġizirana u xi fjuri lil martu li minnaħa tagħha ma ħaditx pjaċir bihom. L-avukat tar-raġel ikkonfermat li l-klijent tagħha ma jridx jaċċetta l-fatt li martu ma trix tibqa' miegħu. L-Ispettur Joseph Sherry qal li hu kien qed iressaq lir-raġel minħabba li dan kien qabeż il-grata li tiddividi n-naħa ta' fejn huwa jgħix ma' fejn tgħix martu. U għalhekk kiser ordni tal-qorti u ta' fastidu lill-martu li beżgħet li kienet se tintuża l-vjolenza fil-konfront tagħha. Id-difiża mmexxija mill-avukat Veronique Dalli għamlet talba għall-libertà proviżorja tal-akkużat li ma talba sabet l-oppożizzjoni tal-prosekuzzjoni u anke tal-parti ċivili. Iżda minkejja li t-tiviża insistiet li hu l-akkużat li stiedu fir-residenza tiegħu, il-qorti presiduta mill-Maġistrat Estrit May Grima ma laqgħetx it-talba għalkemm ordnat li l-akkużat jieħu l-kura meħtieġa.